Mela t-tifel ta' 16 sena jista' ġuvnot ta' 16 sena jista' jivvota. Jista' jiżżewweġ, sewwa? Jiġufnot. Għala ħabs ma jistax jieħel għax għandu 16 sena. Dan kien il-kumment ta' persuna li tkellimna miegħu is-sibt filgħodu meta dan l-istazzjon żar it-toroq tal-Belt Valletta u staqsina lin-nies dwar is-sigurtà ta' pajjiżna hekk kif l-aħħar jiem smajna b'diversi każijiet u traċedji li qajmu tħassib kbir fost il-poplu Malti Wawċi, speċjalment fejn tidħol is-sistema tal-qrati u nuqqas ta' riżorsi fil-korp tal-pulizija. Il-ġlied li kellna dan l-aħħar fil-Belt jinkwetak? Jinkwetak u għax għandi tfal jien. Mux affarijiet tajbin daw. Il-ġiliet mux sabiħa l-ħattu, mux bil-fors jinkwetak, bil-ġiliet ħatt ma jħu pjaċiru. Li kollok it-tfal jittillaw jissawtu mux sabiħa l-qaxxeju. Jittispeċi ġiviri, għek u ħafna tfal. Ġufin turzar, ġiviri jgħordu jqsu taħħom u tur taħt poturjal għaw fej poturjal. Bil-Malti jgħazzuk, jisawtu, jġildu, u tal-sikkitop ikru jgħamlu għalik. Zmillejti, so jisu, arġajna. Arġajna 80s. 80s, 70s, jien niftakarhom dak l-affarijiet. Inkwetani ħafna u għal-kemm it-tfal tiegħi kbar imma l-ħaddieħor għandu jkun hawn iktar sigurtà. Inkwetani ħafna għax jiena mhux l-ewwel darba li għaddejt minnu, jiena darba minnhom il-mara tiegħi kienet ġejja mill-Quddis, imbuttawa u serqula id-depp li kellha fuqha u weġġawha. Ġifieri dan nemmen li għaw il-belt għaw noqqas kbir ta' sigurta. Fid-dawl tal-każ li seħ is-sibt li għadda fejn grupp ta' adolescenti allegatament sewtu grupp ta' minorenni għal xejn b'xejn, żagħżugħ minnhom spiċċa b'riġleħ miksura minn żewġ tibnadi u se jkollu jiġi operat darbtejn. In-nies li tkellmu magħna qalulna li dan il-ġlied li qed isir fil-belt u f'ċertu lokalitajiet oħra jista' jiġi evitat billi fost oħrajn jiżdiedu r-rondi u s-sorveljanza mill-pulizija. Ħafna nies li tkellmu ma' Net News qalulna li f'ċertu żoni madwar Malta hawn nuqqas kbir ta' sigurtà u hemm bżonn li jsir xi ħaġa sabiex każijiet li seħħew fl-aħħar xhur li xxokkjaw pajjiż ma jerġgħux jirrepetu ruhom. Tħoss li hawn nuqqas ta' sigurtà f'ċertu żoni? F'ċertu żoni nħoss. Għażin isiru l-affarijiet, hemm bżonn naħseb iżjed sigurtà vera. Nħoss iva li hawn nuqqas kbir ta' sigurtà fil-pajjiż, speċjalment fil-Belt Valletta. Kif ġiet issa l-belt? Bil-mużika, l-istorbju. Li jkun hawn, bil-forsa ftitu, speċjaltu fi żmienna, ma kienx ikun hawn hekk naħseb jidda 20 sena ilu, għad nażar, ma kienx hawn daqshekk imma llum hawn bżonn sigurtà iktar. Oħrajn qalulna li fis-soċjetà tal-lum ħafna ma jħassuhomx komdi li jafdaw l-itfal tagħhom barra. Iżda fl-istess waqt ma tistax taqfilhom id-dar u ma tħallihomx joħorġu ma' sħabhom. Buħud saħansitra kummentaw li Malta m'għadix sigura bħalma kienet qabel. Ma jkollokx moħħok mistrieħ jekk jiġi jgħidulek li ħirġin. No, hawnhekk baħ, hawnhekk wara ċertu ħin il-belt ma tara l-ħadd. Dejjem newden fuqhom. Loġika. Speċjalment it-tfal ta' tfal. Naħseb jien ta' missier li jien għandi nkun se mistrieħ naħseb jekk joħorġu tfal u ħadd ma jpeċiġu tfal hom sawti. Imma anke għall-anzjani wkoll periklu. Ma tistax ma tafdhom xu l-ħajja tal-lum trid tħallihom u imma ikollok ċertu biża' sakemm jiġu hekk. Għalkemm mhux żgħira t-tifla jien għandha 18 sena ma mhux daqshekk. Nafda. Dan kollu wara li saħansitra l-Prim Ministru Robert Abela saħaq li ma jafdax lil bintu weħed għal-belt minkejja li huwa Robert Abela nnifsu li jrid jaċċerta li r-residenti jgħixu b'rashom mistrieħa li mhux se jaqilgħu daqtejn għal xejn b'xejn jew li tajjarhom vettura xi sewwieq ikun mitluf f'estażi ta' sustanzi illetiċi.